Dikjarazzjoni li jagħmel l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech tistona xi ftit ma' tweġiba li ta' wara l-eks Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Fil-programm Realtà, Tonio Fenech indika li t-tarif mill-NSO kien jiksbu minant Michael Paceros, il-bniedem li kien jokkupa din il-kariga. Dan biex jipprova jneħħi kull del minn fuq il-membri fil-Google Group tiegħu li sar magħruf bħala il-grupp ta' spjunaġġ. Għaxina kien jikkomunika miegħi id-Direttur Ġenerali tal-NSO b'mod uffiċjali. Mistoqsi dwar dan mill-Gazzetta l-Orizzont, Paceros ċaħat li huwa ltaqa' ma' Tonio Fenech. Ħassu wkoll il-ħtieġa li jagħmilha ċara li hu ma kienx jifforma minn xi grupp ta' nies li taw pariri lill-Partit Nazzjonalista. Fost dawn in-nies żgur li kien hemm Carlos Camenzuli, maniġer fih dan l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Is-sem tiegħu fil-Google Group ta' Tonio Fenech jidher li jmur kontra ir-regoli tas-servizz pubbliku. Sissa diġà riżulta li Camenzuli kien informa lil membri tal-grupp b'diskussjonijiet bejn l-Eurostat u l-NSO, iżda Fenech ipprova jiddefendih. Kont nafu from the horse's mouth. Kont nafu mid-Direttur Ġenerali tal-Istatistika. Fl-email mibawta lill-Orizzont fejn ċaħat li ta' xi informazzjoni lil Partit Nazzjonalista, Paceros qal ukoll li mhu se jħalli lil ħadd jitappa l-integrazzjoni u r-reputazzjoni tiegħu. Saħansitra din id-darba kienu li kwota regoli tas-servizz pubbliku. Jinkonxju tal-klawżoli kollha fil-Malta Statistics Authority Act, speċjalment fejn jirrigwarda l-konfidenza tad-data u dejjem osservajt il-ġurament li ħadd. Dan qalu Paceros.